Ftit aktar minn satejn wara li tfajla ta' 15-il sena u ġuvni ta' 23 sena kienu rrappurtati nieqsa instabu ħaddingli. It-tfajla nstabet mejta fil-waqt li l-ġuvni sofra ġrieħi u ttieħed l-isptar. L-istqarrija tal-Pulizija titlob għat-tarif dwar il-ġuvni Erin Tanti u tfajla Liza Marizara ħarġet fis-satejn u nofs u fl-4 u nofs il-Pulizija rċevit tarif li fuq l-irdumijiet ta' ħaddingli seta' kien hemm persuna li kellha bżonn l-għajnuna. Il-Pulizija marret fuq il-post indikat lila u hemm sabu l-tfajla u l-ġuvni. B'mod immedjat intalbet l-għajnuna tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta li jgħinu fis-salvataġġ permezz tal-helikopter tal-Armata. Il-ġuvni der konxju u ttieħed l-isptar b'mod immedjat filwaqt li fil-każ ta' tfajla din kienet iċċertifikata mejta fuq il-post. Il-Pulizija qiegħda tinvestiga l-każ filwaqt li nħatret inkjesta permezz tal-Maġistrat tal-Assa.